Missala Oracle Tanu Dolmen Hotel Jowal Aura. Willi fassallu jittidinkom għal final ta' raba edizzjoni ta' Rotman's Pro Am Tournament. Finali li tintlab fuq 15 frame bejn iż-żewġ finalisti Paolo Miftut u Peter Ebden. Propju issa naraw il-wasla tal-President ta' Malta, Dr. Censu Tabone, illi huwa il-mistieden tal-onur ta' dawna il-finali, u issa nistennew illi nisimgħu id-daqq tal-innu Malti. Ta' l-innu Malti u l-mistieden tal-onur u s-sinjura tijaw Dr. Censu Tabone li madwarom għandhom l-General Manager ta' Central Cigarettes Sur Victor Xikluna li għandhom jew ukoll l-Sullino Abela Scolaro flimkien ma' l-President tal-Billiards and Snooker Association Sur Joe Zammit propju issa il-Master of Ceremonies Sur Tony Camilleri qed jagħmel l-indirizz tal-ftuħ ta' dana it-tournament, ir-raba' edizzjoni tiegħu li fil-fatt beda nhar il-ħadd li għadda u jsib il-kulminu tiegħu propju illum. Id-daħla ta' wieħed mill-finalisti, il-plejer professjonali Peter Ebden, illi fil-fatt fil-lob tal-grupp tiegħu rebaħ il-lobiet kollha u rebaħ is-semifinali tal-bieraħ kontra l-professjonist ieħor Joe Swale. U issa nistennew il-finalist Malti, il-maruf Paolo Miftut, illi tagħna tant suċċess propju fil-passat bir-reb ta' żewġ kampjonati mondjali. Sinonimu nistgħu ngħidu Paolo Miftut mal-snooker u il-biljard lokali. Irnexxielu jasal sadina il-finali meta rebaħ tlieta mill-erba' partita tal-grupp tiegħu u propju tilef il-partita tiegħu kontra Peter Ebden għax kienu fl-istess grupp. Mbagħad fis-semifinali tal-bieraħ irnexxielu jirbaħ lil Richard Webb. Miegħi biex nikkummentaw dwar din għall-partita waqt li naraw it-tluħ tar-referi tal-partita Sur Willy Miftut li propju għadu kemm ġi inkarigat bħala referi professjonali propju ftit tal-ġranet ilu ter joffiċa din għall-finali kont qed ngħid illi miegħi għal dina l-partita għandi ukoll lil Wilfred Asha biex naraw ukoll min-naħa teknika ta' dina l-finali, però qabel ovvjament naraw il-President ta' Malta Censu Tabone jifraħu juhu bidejn iż-żewġ finalisti u nistennew ukoll li jagħmel diskors ta' awgurju għal dina l-finali kif semmejt milgħuba fuq 15 il-frame. Ma jidhirx però se jkollna il-propju il-bidu tal-lob bejn iż-żewġ plejers, tinfakkarkom illi peress li Peter Ebden huwa professjonist u Paolo Miftut huwa amateur, allura għal kull logħba Peter Ebden jagħti 14-il punt vantaġġ lil Paolo Miftut hekk imsejħa iż-żewġ blacks. Wilfred, din hija ħaġa regolari meta professjonali jilgħabu kontra amateur. Ecco. 14-il punt amateur isibhom tajbin għalih, taħseb li mhumiex ħafna, ma kultant jistgħu jiddeċidu frame. Però hija ħaġa naturali wkoll li professjonali qed ixi ħaġa vantaġġ lill-amateur naturali għax professional iktar fuq il-logħba konsistentement u jkollhom match play
kontinua, ġifiri ħaġa tajba. Parlamatlek, 14 mhumiex ħafna, però jistgħu jservu tajjeb, ġi fl-aħħar speċjalment tistax għall-logħba jew lef u l-kulur, dak il-14 jagħmlu differenza kollha. Speċjalment hekk dak li kuna tieħu l-14 il punt hekk Pawlu jiftaħ dina l-finali jibda break tajjeb allura iżidhom, mhux vera. Però l-iktar li jgħoddu meta tiġi fl-aħħar jekk pereżempju tkun 20 minn taħt, baqa 27 fuq il-mejda l-kulur tista' għalija jew le, dawk 14 tiġi 34 minn taħt minn ikun qed titjhom, allura tagħmel tista' tagħmel differenza kollha. Meta naturalment plejer imur vantaġġ kbir dawk ma speċi jispiċċaw fix-xejn. Però jiswaw ħafna f'ċertu momenti. Pawlu beda issa beda. Ebden ma ssugrax il-boċċa l-ħamra illi kellu fil-pocket tan-naħa ta' fuq in-naħa tax-xellug. U oġbu illi jitfa il-boċċa l-bajda l-isfel. Naraw Pawlu x'jażel se jkun il-kolb tiegħu propju issa. Hawnhekk palissa trid taħseb iktar milli fejsa tiġi u jekk ma tagħmilx sa tħalli lill-avversarju milli li tagħmel inta x'palissa diffiċli tipprova ħamra u sa tiġi għall-kulur, allura naħseb li Pawlu hawnhekk iktar fit touch defense jerġa' u d-defense dejjem illi jitfa l-bajda kemm jista' jkun fil-kwartier inkaħħal mal-mottonella ta' din-naħa. Fil-fatt, iż-żewġ semifinali tal-bira kienu karakterizzati bil-lob defensiv. Il-players kien moħħhom biex jagħmlu l-inqas bali ovvjament biex jiksbu post fil-finali. Ekku. Għax kultant jaħsbu li l-snooker huwa min jaqta' boċċi l-iktar u jagħmel. Fil-fatt mhuwiex hekk. Huwa fattur importanti ħafna min jaqta' u jagħmel breaks naturalment. Però huwa fattur daqstant importanti li tiddefendi tajjeb u ġall iġġiel lill-opponent jaqalek hu mbagħad tagħmel il-break int. La edin insammu l-breaks najdu li l-ola break ta' Peter Ebden f'dawna l-lob ta' tournament kien ta' 88 propju kontra Pawlu Mifsud meta rebaħlu fil-lob ta' gruppi 5-2. L-ola break ta' Pawlu kien ta' 77 meta rebaħ il-partita deċiziva kontra il-champion ta' dinja amateur Neil Mosley rebaħlu 5-4 u għadda għas-semifinali. Semmejna li referi internazzjonali u professjonist issa s-sur Willem Mifsud. Il-lop huwa defensiv għall-aħħar. Għawek Pawlu għandu pozizjon antipatka fil-fatt li biex tilgħab fuqhom u titla' lura fil-kwartier, da' xejn mhux faċli. Mar nexxielu sabiħ ħafna, kull tajb ħafna. Ara ġej kważi mat-tonella, kull tajb ħafna kien dak. Minħa ta' Peter Ebden, kontrarju ta' Tony Drago kif nafu his-soltu, nafu kemm jaġġel fil-lob tiegħu, qed tara kemm huwa kalm, kemm idhom jaħsibha, kemm il-darba jagħti l-ġips lill-istikka tiegħu. Nafsu anke din jidħol Wilfried ċertu tattika fihu, ġveru. Dak tkun fil-makeup ta' plejer hux jekk taġġel xi jew le. Jien meta kont nara pjena ilu ħafna snin, kont naġġel ukoll. U kien jgħidu li kemm intin ferfex. Però fil-fatt meta tkun ta' natura li taġġel. Jekk ma taġġiex sinjal li ma tkunx ċert mill-kolb. Tony Drago ma mulek. Either accept him jew le. Issa, meta fil-fatt tara li qed jisslowja fil-lob, tajt illum Tony mhux faħjar tiegħu mela, mhux ċert fil-kolb. Meta ikun relax u kien qed jilab tajjeb tara ħaddej isur jifnu, fatti jgħidulu Hurricane jew xi ħaġa, li Hurricane Higgins, il-Tony jgħidulu Whirlwind xi ħaġa. Mela, rajna l-ewwel prova għal boċċa ħamra li fil-fatt perpreta l-Peter Ebden, però ma jidux li għandu ftuħa hawnhekk Pawlu propju f'dan il-kolb. Kont se jipprova kolb jerġa' jħodha bil-fil naħseb hekk wara u jitla kolb tajjeb ħafna reġa'. Għax jekk toħobot lek titma' xoffa mbagħad baqgħu tibqa' misfel u kolb perikolus jiġi. Ma kolb tajjeb ħafna defens u issa d-diffikultà qiegħda għal Ebden issa biex jitla' law fuq jerġa'. Minn hawn minn dal-angolo ma stax forsi jaħbad ma' waħda minn taħdej il-black hemm fuq bil-fin u jitla' minn hawn, però għandu kolb daqsxejn delikat. Kont qed inkellem il-Peter Ebden il-bieraħ u qalli li jinsab fit-tieni staġun tiegħu ta' professjonist. Però tiskanta f'temp ta' sentejn ir-ranking goli li ha propju fost il-professjonisti tur id-dedikazzjoni tiegħu għal dan il-logħob. Ekku. Da' Peter Ebden fil-fatt meta dar profession fil-90 fil-World Championship li hija ranking tournament b'ħafna ponti waħda mill-iktar li fiha ponti, irnexxielu jasal sal-quarter finals. Fl-ewwel round stess sar kif għatlek jinlab preċis kombazzjoni. Wasal sal-quarter finals, on the way rabaħ Steve Davis, 10-4, ġifiri kien number 1 dak iż-żmien jew 2, ġifiri rabaħ ħafna ponti, għalra fil-ranking zitt malajr. Fil-fatt illum qiegħed mela li hija number 14 jew xi ħaġa 15 minix ċert. Li wara sentej professional veru tajjeb.
Mela, naraw il-Pawlu. U jista' jkun illi fetaħ daqsxejn il-kolp għal Peter Ebden jekk jirnexxi lu jħabbad boċċa mal-oħra. Skont jekk tgħaddiġ dik il-ħamra hemm fuq, minn hawn ma tistgħux naraw sew aħna. Fatti hu qed jħares sewx għal dik. Issa forsi jilgħab waħda bl-oħra, però ma nafx, naħseb fl-aħħar ma noħodix bi kbira kien deċiedi li jinbotta dil-ħamra l-aw li l-kwartieru lura l-fuq u jibqa' hu sfel. Ma nafx sen skont l-angolu li qiegħed. Deċida li se jippruvaha. U dak huwa l-ewwel punt tal-finali illi tieħed dritt li jażel il-kulur. U naħseb li se tkun ir-roża. Għax diki, meta pruva l-ħamra, titkun ċerfejġi għal-kulur, mhux billi tagħmel il-ħamra. Però naħseb li l-sewda tgħaddi minn hawn ma sewx nara. Se jekk jagħmilha mbagħad għandu ċans li jaqbad il-kolp. Jaqbad il-kolp hellbreak. Però falliha sew blikraħ. Jista' jkun li anke plejer professjonisti kollu ċertu tensjoni fih, mhux veru tal-. Xiftit kulħadd u sa jew minn dejjem hekk jew kombinazzjoni f'dal-programm stess. Ebden wara l-qisu slow start, anke Paolo fil-fatt falla waħda li mhux soltu ma jfallix. He's a slow starter, f'żewġ logħbiet, l-applewel żewġ frames li fhom it-tnej, mbagħad qatu rebgħa ħamsa ta' wara. Dak jista' jindika li plejer sakemm jiffoka ftit u da idu ma joqgħod. U jista' jkun li jekku. U naturalment xi ftit tensjoni dejjem ikun hemm. Taħseb li taffettwah Wilfred il-fatt li qed jibda erbatax minn taħt? Player bħal Ebden? Le, f'dal-istejġ issa le. Dal-istejġ issa le. Dejjem naturalment moħħu għandu li jekk forsi jisraqlu 30 break sa jiġi 44 fuqu, mhux 30. Imma qed distejġ le hawn l-importanti hu illi l-inkwietu min jaħta fl-ewwel break. Għax imbagħad ikun jista' jiddetta l-logħba hu. Għal reġa ma tantx ridt joħodha fin iktar biex jinżel, imma ħabtet lu max-xoffa u ħalla pożizzjoni mhux. Jekk Pawlu jara l-ħamra. Issa jekk il-ħamra jiddeċiedi li jagħmilha fin-nofs li tidher li tinqata'. Prova, jekk li jiddefendi kolp faċli biex jiddefendi għalmenu. Raħ dejjem niżillaw biex ikun sejf Pawlu, mhux Pawlu għandu esperjenza kbira llum. Llum mhux ħaseb biss biex jagħmel il-ħamra, ħaseb li jekk ma jagħmilx il-ħamra wkoll mhux se jħalli xejn. Għax Pawlu kemm mhux professional imma għandu esperjenza vasta u ġveru. Kien għamel żmien bħala professjonali Pawlu? Kien għamel xi sena sentej, però għal-għal-għal personaliti għaw li huma valid ħafna skont kif kellim darba, insomma deċida li jerġa' li bħala meċ. Dak huwa t-tieni kolb il-ġibda tajba għalkemm ġie daqsxejn minn Mattonella. Ċentra fuq li se jiġi lura defens fil-kwartier milli biex jagħmilha, però għamilha wkoll. Però se naturalment jippruvalhom maskra ħelu. Ovvja. Mhux biex joħol erba punti jekk ma jolqodx, miktar biex jiġellu jaqalu. L-iskop ta' maskra. Forsi jiftaħ iktar. Għax issa irid jolqod bil-fors Pawlu għax inkella jgħidlu miss. U jerġa' jipprova l-kolb sakemm jolqod. Issa di jekk irnexxilu x'jolqod Pawlu minnar ma jaqa' nar ma jġiblu xie boċċa xieqta. Uri dik kienet ġibda sabiħa x'minn dak it-tul biex tiġbed ta' sekk, hemm tul il-klassi ta' plejer. U turi wkoll forsi ċertu tendenzi ta' plejer. Il-bieraħ Ebden ipprovalu xi erba' maskli lil Swale li sab diffikultà kbira Swale illi jolqothom. Forsi ma jkunx imdorri. X'kultant fejn naf il laqgħaġġ. Issa ma nafx jgħidlu x'missi jew le, issa naf. X'issa jgħidlu jerġa' jilab, ċini issa jiddeċidi Ebden jekk jilab xu jew jerġa' xejn, però naħseb li jilab hux. Għaddu ma mhux ċertu li boċċara. Mela, l-iskor huwa 14 bit 2 dejjem
Rruħ il-boċċa dritta għal fuq biex jibqa' l-pink u minn hemm kien jibda breki, però falleja wkoll. Jidhru li għadhom għadu xi tnejli huma. Seri toqgħod attent mill-kolb tad-difiża x'għandu l-ħamra l-wisq. Ma tantx ukoll biex iddefendi, issa x'għal il-ħamra fil-kwartier, jekk pruwa jinżel l-għaw, kollu dak il-ħamra. Issa naħseb li jipprova di fil-pocket tal-lemin għaw u jibqa' defens mal-ġemp taw. Jista' jkun ma jħallilu xejn. Jekk mhux ċert mill-boċċa. Baqgħet in-naħa tara biex hu ħasiblu ma sfortunatament il-ħamra l-unika waħda li kienet mixja ġiet qudiem il-pocket sfortuna l-Pawlu. Sabu xie farka marboċċa u... Tini darba li talab il-tindif fil-fat taħan. Spiss jamlu għax, ġament. L-frak tal-ġib si paċi bieċċa marboċċa. Mumma ta' telab tikkikjalek u t-telliflek id-direzzjoni kolla dik. Ftit tal-fin għammek? L-faċ li ktar edha kuzi tri fuż boli. Ipa l-blu jew jew min fis. Fil-fat ma' mlex? U naħsab juhun nifsaw għek ftit Pawlu kolla għam. Mux għandu l-boċċa n-naħal uħra. Għu kellu pozizjoni tajba b'din li għabba d-brik tajjeb. Kellu sewdem fuq. Sewdej u l-blu, sanċezu. Għasu kien jazir il-black fil-fat. Għadhom ma koordinawx bizzejiet, it-tnejt qed joqsu xi boċċi li s-soltu jagħmlu aħjar. Jibżgħu xi ftit minn xulxin, naturalment it-tnejn jafu li għandhom avversarju ħibes u naturalment. Għaw hekk għandu l-għażla. Mbagħad sakemm you get going, jekk taqbad l-ewwel break u mbagħad toqgħod, you know. Il-ħmerija jaqbadlek ieħor il-break allura. Wow, naħseb li għandu ċans tal-break. Issa. Hekk itella l-bajda l-naħa ta' fuq. Naturalment jew jab naħseb jilha bis-safra u jitla' mal-ħomor fuq dem. Però nnota li jebdin huwa player studios ħafna mhux minn dawn li jieħu riski xejn. Jekk ma jkunx ċert mill-boċċa, iktar jaħseb li ma jħallix lill-opponent ta' wara milli fejn ġej ewwel tiegħu jekk ma jkunx ċert, ma ddeċidra jab jellgħu kif u jitla' l fuq issara għax għandu dik il- U l-ħomor miftuħin sbieħ fuq, qegħdin tittajda dik ukoll. Player professjonal bil-pożizzjoni normalment jirbaħ lek il-frame ħanajdu hekk. X'għandek tlieta sitta tminja ħomor kollha qegħdin hemm ġifieri għad-daqqa. Il-kolb ta' erba sa. Preċiżjoni kemm ġiet in-naħa tal-blu ħalli jagħmilha u jiġi għall-ħamra l-oħra. Mbagħad naturalment naħseb jażel jiġi għall-black. Issa dik il-ħamra. Break jiġi ta' disa? Break ta' disa? Deċidiju jekk jiġi għall-black jew għall-blu. Naħseb jażel li jiġi għall-blu ħalli jiftaħ il-logħba aħjar. Għall-black kajmin, sorry. Diġi għandu l-vantaġġ fuq Pawlu bħalissa, qiegħed 15. 15? Għax break ta' 10 issa qiegħed, break ta' 10. Għażel li jiġi għall-pink fil-fatt. Jażel bejn il-pink u l-black. L-ikbar break ta' minn isemmi kien ta' 104 ta' Tony Drago meta qelb lil Joe Swale fl-aħħar logħba tal-grupp 5-4 li fil-fatt ma kienx biżejjed biex Tony Drago jgħaddi għal ma l-aħħar erba. U naħseb dan l-istadju huwa diffiċli biex ikollok break daqshekk koli. Insomma, ħana jgħidlek, mhuwiex daqshekk diffiċli fil-fatt għax plejer mbagħad la darba jagħmel break biżejjed li l-frame ikun ċert minnu. Allora mbagħad jieħu riski. Taf għandek pereżempju tkun ikkalkulajt illi sakemm baqa' il-kulur tkun iktar minn 30 fuq, allora inti kważi sejf. Allora mbagħad tipprova kollox. Ġifieri jekk ikun bnejt break kbir. Tista' tilab bil-mod titfa' l-boċċa ħdej il-pocket u kollox. Tilab libero. 23 jitla' l-break issa. U għandu għatantu
erba miftuħin tiġal homur. Bat il-qoddim da bifu xandom jamlu, jamlu ċertu kulur, jatu. Ija, u jċaqal u. Karambola jċaqal u l-oħrajn. Naħseb Pawlu għaw jibdi jirrealizza li l-affari ġejja kontri kif qiegħda f'din il-frame. Però ecco, dana bħalma ngħidu, kolb wieħed jaħtaf break u l-frame jiddeċidu ruħu kważi. U attent ħafna jilab dan, mhux ma jħux riski xejn, mhux għala Drago jew Higgins jew da bil-mod u attent. Però għek għedin notere ma tanġ ġi tajjeb tajjeb għal-pink, fil-sens li l-pink easy għamela. Ma tittaħseb għal-bocċa ġi għal-ħamra ta' għara, għandu daqxej, għandu daqxej kol pantipatku. Mux tan tax għandu dawk it-neħdej xulxin f'nofs il-mejda. Mux tajjeb li ġi bat l-għura, għandu tati kol pantipatku. Ekku fil-fat jama. Xem dawk it-neħdej tal-nofs, breku għata 30 bħalissa. Saħħa separa li kemm il-pink se jiġel dawk it-tnejn hemmhekk. Baqa' angolu din naħa tal-boċċa allura. Break ta' 37. Taddidik il-ħamra li iva. Taddi l-pocket li jew, sibta ma taddix dik in-naħa, sibta taddi fil-pocket tal-lemin. Ma bil-fors li tadda xkuk ma ġiex hemmhekk. Issa. Bit jaddi minn warajha u jiġi għall-black. Fil-fatt il-pink. Fil-fatt is-sogra ftit, ma ħadd kessjatlu allura sa naħseb jiddeċiedi. Li jiddefendi naħseb jien issa jispiċċa. Jitfall bajda u jisfall uħalli Pawlu jiddeċidin batu. Nsi, bil-kem se jimissa. Għattilu dawk l-erba homorem. Għattilu anki dita u għek għal sabiħ ħafna. Ta' maskra, ta' anki ma dita u fuq. Break ta' 38. Vantaġ ta' 24 għalija. Vantaġ ta' 28, sewa. 44, għax kellu 6 qabel għandek raġun, 44, ta' 30. Pawlu laqata, laqata tajju. Għabdin issa għandu ċans jiddefendi bla diffikulta u koll, għax jitfallu l-ħamra l-fuq, u jibbajda l-ħalli. Jiprofa jatti għom ximkien jġibu kuxin daw il-ħagġa. Specialment wara daw it-tnejn il-kanelle u s-safru. Wara daw it-tnejn. Xejta fall. Anzi aħjar aħjar issa. Però naħseb li l-lob kien għad-difiża ma kienx għall-boċċa mal-boċċa. Prova ħa sogru hekk, però difensiva, biss jipprova maskra mal-jelu nimmaġina jien. Jew jipprova l-kannella hekk qiegħda fid-drittu. Ekku. Prova tajjeb. Lissa għedin 50-14, mux. Ġifiri 36-4, ġifiri kjata di 40. Għadu Pawlu għadu għem, ġifiri. Kbira, fil-fatt tibdin, kien hemm diversi okkażjonijiet, fil-fatt inti kien slow starter, meta kien punteġġ konsiderevoli taħt swale. Però xorta ġi minn wara. U anki meta kienu waslu għal kulur darba minnhom, il-bieraħ nsejt flimma frame kienet, kien sew minn taħt, kellu bżonn tliet maskli
xorta ba' jilab, til-full frame, pero xorta ba' jilab, s-sakjan. Għax sa' t-nejt li ta' ma' skrip għaw jilab, ma' ta' mba' t-sir iktar diffiċli, speċi ħela ta' ħin ikun, ma' ta' xumba' s-sakjan t-tret ma' skrip possibli. X-kultanta ta' maskra, ma' jolqoti xie t-tik freeball, allura mba' t-sraq xie ponti uħra, it's worth trying. S-sena s-sett n-bidda l-bocċa ebden kważi sar zgur minn dil-frame. Għax il-kolpu għata t-sata xandus 63 ġifiri. Ijat 49 minn fuq. Ġi 50. 55 issa. Ġifiri fuq il-mejda jem 27 plus 2 homor, maximum ġifiri ta' 43, ġifiri fil-fat il-frame ta' ebden dajder. Ma tista tajt għadda u laffajiet, pero insomma kide. Bittina dik li najdu la plant fil-tilja. Kun wahda bl-oħra jkunu preċiż dritti li xurxin. Il-bicċa xo kontat li tinduna bija. Mbagħad kemm kemm tolqot waħda l-oħra ma tajba. Jew inkella l-qol malti għajlek il-ħamar il-maku u siddura li ħiddubbi. Tajjeb ħafna tajjeb. Ġi 33 issa l-break. Nasib li Pawlu jina fil-fat, nasib. Nasib iċedija. 77-14 ġifri, 63 minn fuq, ġifri. L-iktar li jista jisiru ponti b'daw l-bocċi li għawaw u maħawsaw 30 ġifri. Forsi Pawlu se jeżad il-bicċa essa biex. Jikkjerja daqxej. Biex joqot, għajnej iktar joqot uftit. Profetta ruħu mill-pot li għandu ċans jamilom kolla u fl-sessinu jirrelaxja ftit u koll, you know. Għet jamelom fil-fat xorta mandux ċans għall-loba, ġifiri għet jamelom. Iva. U fl-istess jinittella xiftit il-puntaċ tijak, għax ma kienu l-għom l-ebda punt qabel, kellu l-14 ta' d-dota b'snejdi. Għajnej fi għodu fil-taħjar. Jamel clearance tal-mejda. Ekku. U għafem. Mgħal-ewel frame u mura l-Peter għabdin bil-kun testa 77 għal-38. Din għal-final jek nisir zbali jgħab best of 15, ġifiri minn jirbaħt minn jgħal-ewel. L-ewel 8. Ekku naraw l-skor 77 għal-38, l-ewel frame għal-Peter għabdin. Li jarġa jiftaħ il-kolpu peress li Pawlu kien beda l-ewwel wieħed. Wilfred, inti fi żmien meta kont tilab, ħafna snin labt inti, kont f'pożizzjoni meta l-logħba tkun kruċjali, tkun final, kemm tagħmel it-tensjoni bi plejer? Jew forsi sa qabel ma tibda u once li tibda mbattinsa? Sakemm tibda forsi, sakemm tibda. So mhux baħat l-istess, u minn jibqa' jien kelli plejers oħra. Fizmini, li kienu players tajbin ħafna, mbagħad fil-competitions inaqsu, għax xi ta' ruħhom. Mbagħad kienu oħrajn isu mhux huma. Però importanti ħafna li tkun ta' dak it-temperament li ma tnaqqax mill-logħob għax titlef ħafna bekk. Però ġeneralment insomma sakemm tibda, sakemm toqgħod, sakemm tagħmel żewġ kolpi tajbin, għajnejk joqogħdu u mbagħad jirof. Għax fil-fatt jekk ma tkunx dak it-temperament ma tasalx fil-plastijoli li waslu daw. Daw sinjal li kollhom dak it-temperament tajjeb biex waslu saw diġà. Inti l-ħaqtu l-Pawlu Mifsud pjuttost kont qed tispiċċa l-karriera inti u qed jibda l-karriera. Kif tiftakru l-Pawlu fi żmienek? Palma tajt int kont speċi kont tilna b'ħafna, kont naraw dal-kuma. Mill-ewwel der tajjeb Pawlu, minn meta kien żgħir kien der promising ħafna.
Niftakar kien hemm dak ir-rule dak iż-żmien li ma nafx naħseb li għadu llum jgħid ukoll li titirbaħ it-third division l-ewwel imbagħad titla' second u mbagħad titla' first. Ma niftakarni nitkellem għal tal-Kunsill ngħidilhom madana jekk kuta jibda sekk għax m'għandux jilab mal-first. Fil-fatt labuh tellaw first mill-ewwel għax kien player deri li kien eċċezzjonali mhux an ordinary player. U mill-ewwel infatti kiseb suċċess għax player wasal fejn wasal minn xejn ngħidlek. Għarda mħiċa champion darbtej tal-snooker, darba tal-Ingliza, ta' Malta rabba għakam il-darba. Kalla ħafna l-obiz biħmija, u kont naħu għosna l-abmija u ħafna. Pero jina kont t-ġabdejt minn l-gbertit, l-familja kena t-tikber, l-offiċċju ktar da, kalla speċi. Tistax l-ħam, u kollox t-kollok t-deċid imbad bej wahda u għahra ma taf. Paolo, għabni dam taftit klim, ma tanċ id-doq trombi biex najdu ekku. Pero kullħat jaf il-qawwa tal-lob tiegħu. U l-qawwa tara fuq il-mejda mhux bil-paroli hux ġifieri tara jilab u. Kemm jaffettwak ħafna fil-logħob. Kemm jaffettwak Wilfred player nagħmlu mod ikun qed jilab kontrik u jkun jilab kontinwament fid-difiża. Tistennihom hu daw l-affarijiet għax bħal matlek qabel li tiddefendi huwa importanti taqskemm taqta' l-boċċa. Issa mbagħad meta jkollok plejer hekk it's up to you li inti tiddefendi daqsu. Forsi ftit aħjar minnu ġġalu jaqalek għax tagħmilu l-pożizzjoni diffiċli jiddefendilek. Imbagħad dik il-battle of tactics tiġi mbagħad minn bħalma kienet l-ewwel frame fil-fatt, tnejn defendew xulxin ħafna. U mbagħad minn irnexxielu jagħmel il-kolb. Irnexxielu jagħmlu ebden. U rebaħgħu. Issaw Pawlu ara. Issaw Pawlu, Pawlu għandu ċans tajjeb. Jekk is-sewda tibqalu. Ma kontrollax tajjeb il-kjubol. Uriet jibqa' l-black, ma naħseb li minnha u tidher li ma jarajx. Jew jara ftit minnha li mhux biżejjed biex jagħmilha. Kellu ċans tajjeb minn dak il-kolb. Naturalment se jilha b'defense. Naħseb ilha fuq il-green u jibqa' wara. Dilena jek tiġi taqtiha żgħira wieħed jiddefendi l-ieħor, min iġall l-ieħor jaqalu. Bat jaħtaf il-break, pal ma ħataf ebden u tirbaħ il-frame. Korb ta' defense mhux tajjeb wis-wis, għax it-tajjeb huma ta' tħallihem kaħħal mal-mattonella fil-kwartier. Għax hekk issa Pawl għandu faċli biex jiddefendihu. M'għandux diffikultà kbira, ma ħallux boċċi x'jagħmel, però biex jiddefendi m'għandux diffikultà. Fil-fatt jagħmel il-boċċa. Fil-fatt jagħmel il-boċċa u ġi perfetta, ġi perfetta r-rosa. Jista' mraw jibda kolpa x għandu dawk il-homework tal. Huma ftit miftuħin. Fil-fatt naħseb is-sogra hawnhekk Pawlu. Is-sogra ma s-sograx għax kikum għamilix, ma kien ħallilu xejn homework lilu fil-fatt. Tneħħi dik il-ħamra li kienet tiġri mal-mejda kukum għamilix. Ma tax fekkan ġejja, ma tax kienu safe għalija. Issa naħseb is-sewda jara. Hawnhekk għandu ċans jaqbad il-break li bija jirbaħ. Tiġi għandu 14 vantaġġ li ħafna fil-bidu. Għandu l-kolb ta' 8 lissa? Tist 8 lesti, il-black żgur. U boċċi oħra jista' għandu ċans jibni break żgħir li jibni vantaġġ tajjeb. Ċaqlaq il-ħamra biex jibqa' l-ħamra l-oħra, se naturalment jipprova jiġi għall-blu bjadi. Tajjeb. Ma baqa' da xej qasir kieku ġi din naħa tal-mejda jkunu jista' jinżel aħjar. Jew jippruvaw isfel u jiġbed għal fuq. Ma naħsibx, naħseb li fin-nofs. Skont kif. Naħseb li fin-nofs. Għabat mal-jelu, għadġiġ jassar. Il-break għu ta' 21? 20, ġifiri għandu 36 kollox. Ġifiri dak vantaċċuti l-ħafna, u 36 at the stage. Issa jirġaj jibdew jiddefendu l-xurxin minn iġalli l-ħor jaq. Forsi provaj kaxkara dik, għedha kuxen, imma. Però s-sograftit. Però ma jiddirx il-li għandu xilok miftuħ. La, ġidu kolpa.
عندي القطة بالفين يتوقف في الكوارتير نسيب طيب يكون ونحسب اللي جيان ربما تكون ماسك لا وكون نحسب يستيكون لا ما نحسب ما جيتش كل ما عنده بوتشة واحدة ما بزيد بشي الدفند فوق عش ديكي البوتشة اللي بروبابل كان يرى فوق أو كون لهم طيب كل طيب أفنا importanti ligi i gira gira però è però è da da c'è un kahlam al mattonella kahlam al mattonella è che tu il collo tal tal biliardo tal biliardo un kahlam al mattonella essa importanti ne spero le ame la paolo facciamo da oggi te fa fnal blu al blu I want to chance the repeal frame over. Mena, colpo a ta sitta. Ma tanci. Ma tanci. Ma habtet lo shtaye, ma habtet lo shtaye bil baydara mal hamra. L'unico che ha dovuto prova è adik, però è a taye bi prova wit la law li ma yamelish ma yaash. Jitta xifti skontrata, t-tqot attentek ma taħbadlekx. Pero, fil-fattek ġara. Fil-fattek jgħat, sejf. Mela, 42 għal-Pawlu palissa. Uwa, puntex sostanzjali nasa palek palissa fil-loba. Ħafna, pero għad baqa ħafna homor, ġifri meta fadellek 3-6-19 homor, għandek potenzjal ta' fuq il-black, għandek potenzjal ta' 80 punti, ġifri. Ma daw il-klassi ta' players, ek t-tikkalkolali. Għada miftuħar bejn, pero Paolo jgħat pozizjoni. Propju t-dar il-konċentrazzjoni fuq uċċabdina u ek, t-tikkalkula u ek, propju għara t-tikkalkula. Nasab ikun qed jara l-possibilitajiet u ek. Dejjem biex iġibu defensives u jġalu jgħalu. Għara, għawek, saj kollu biex id-defende Paolo, għandu biex ċaxoli b'saj, għara, biex jarġajt l-fuq law, l-kwartir. Ma nasib jieħu dik il-ħamra bil-fin, jaddim ħdej s-safra. Jekk ma taħbadlu x-dejjem, fil-fattan x-xiet. S-skont kam titla dik il-ħamra ma. Iva, għaj, għakku talatlu. Kont kemmi maqluwa barra mill-mattonella eżatt. Però raġa ħares lej il-kuluri l-oħra naħseb li se jippruva. Se jippruva. Ekku. Su kollu x'iddeċiedi kienna xru xifta. Pożizzjoni tajba l-fuq waħda mill-ħomor, għax imbagħad il-ħomor pjuttost miftuħin, jiġifieri. Pożizzjoni tagħna ma nistgħux ngħidu eżatt. Jara dik il-ħamra ta' li fuq l-iskrin tidher fuq il-lemin. Naħseb dik jara biss. Però qiegħda tajba, eh? Qiegħda tajba x'jagħmilha u jibqa' l-black. Però hux ta' jiġi l-ħamra l-oħra li qiegħda fuq ix-xellug. Però safra impedita. Però qiegħed tajjeb ukoll hekk. Għall-black daqsxejn fals kontra ħelu ħelu rajtu biex jibqa' pożizzjoni aħjar. Issa l-kolb miftuħ, issa jiddeċidi u kolb f'idejh qiegħed jista' bihad jiserbaħ il-frame biex ngħid hekk. Il-bocċi miftuħin tajbin qegħdin ħafna li ħawek. Kollha.
Naħseb tant huwa viċina u l-filli mutant ċawlak lok li bnidem jiżbalja lan qasawwer kif qiegħda. Il-kontroll fuq il-boċċa l-bajda l-importanti biex jekk tmur tiżewġ pulzieri ħażin. Tibqa' maskra jew ma taddilekx ara fil-fatt hawnhekk. Intant ukoll tajjeb da. Se terġi ħafna ħjar. Però għandu l-ħamra temmes fil-għedi. Mhux faċli dik kif inhi u prova jiġi għal dawk it-tnejn li jaħdem fuq il-lemin dej xulxin. Prova jitlaktar law. Xorta jistajja taħħa per jistajja taħħa fil-pozizjon, eh? Ara, fil-fat, taħħa. Kolpo taħ zbataċ. Kien kolp daħ xej defettuż dak, il-pozizjoni. Pero inġabar ftit biħ, għaliex oro play parlu. Differenza jgħan 25 bis. Issa, għawek hija hekk mhux se jis-sogra l-ħamra jew jilgħab se jis-sogra Pawlu hekk ċara jis-sogra l-oħra għax le se jipprova ħamra, però se jilgħab jażel dik mhux l-oħra. Għax biha di jitla' l-fuq jiġi defens. Fuq l-oħra kien jaħbad, ma kienx ikun ċert. Propju l-ħarsa ta' ebdina u hekk. Ta' concentration u predatur, kif tajda veru? Predator, lest biex jaqbes fuq il-ma tajba u l-ik. Għamela l-ħamra, roktar konċentra li tlalaw fuq, biex nkunu għonesti, mux illi. Ma provax iġi għal-kulur essa, ċi prova, essa prova maskra naħseb jena raħ. Ekku. Tak mux kol faċli faċli, ta' għax tkun kuxin. Tkun titlaba bil-motka kħu t-tassala. Mux li tal-qota, li tal-qota, ma fejn ġejn il-boċ il-ħomur. Tkun titlaba, l-edi il-kol tista ta' fuq s-safra. Għax titlaba bil-motka kħu t-tassala, u ġeneralment ma t-tassalix. Jow nkella kitti għaddik il-ħarira zejda, tiftaħ lek il-boċ il-ħomur. Saw Pawlu, ġi għot attent, mux li jolqot biss. Illi jolqot jħalli defens. Naħseb li prova jolqot dik il-ħamra ta' fuq xelluk li tidher fuq il-lemin li fl-screen għaw. U jżomma maskra ma l-oħrajn, il-ħomor l-oħra jiġu maskra kemm iwassala għarah. Dak huwa l-kors, li jiġi li naqata. U rnexxielu fil-fatt. Però naħseb fetaħ dik il-ħamra fuq xelluk, naħseb m'iniex qed jaħares ebden issa biex jara tgħaddix. Jista' jkun il-le, jista' jkun il-le. Raġa għallu jnaddaħlu l-boċċa l-bajda minn xi traba tal-ġibs. Tista' tagħmel id-differenza kollha kultant. Naħseb li ġi ara jien dik ta' fuq ix-xelluk ara. Jekk ġi ara allura jista' jiftaħ. Jista' jiftaħ. Għax minn dik il-pożizzjoni ma sib li jkollu diffikultà li jipputtiha jiena. U jiġi għall-kulur issa. U żballik raħ ħafna kellu fejn. Jekk tiftaħ il-ħamra tajjeb għal Pawlu. Falli għablik raħ Pawlu għandu fejn jirbaħ il-logħba. Daw plejers tajbin kbar ma kulħadd suġġett li għamel l-iżball għax kulħadd u kollox kulħadd huma niddiendux. Il-ħsieb tiegħek huwa li tolqot il-boċċa fl-iktar punt il-bot mill-pocket. Issa jekk irnexxilek tagħmel dan. Kultant jidher kollox faċli. Tiġi biex tilgħab imbagħad mhux. Anke Pawlu normalment hawn Pawlu jilgħab lek il-black, il-blu jinżel. Ma bħalissa jaf li għandu dak il-vantaġġ u ma jrixx jieħu sogru. Il-ġibdejja tajba skont il-pinka mit-telfu. Naħseb ma ġiex ġibed kemm ma sibx li għandu ħomor x'jagħmel hemm. Forse jek taddi waħda minnu maradi. Il-pozizjoni bħalissa huwa Pawlu qiegħed 45 bil-kolb ta' tlieta li għandu 18. 43 bil-18. Le, 45 għax għamel tlieta għal-ġibda. 45-18.
għandu 27 vantaġġ. Se jipprova, Paolo, se jipprova ħadha bl-oħra, minn dal-angoli ta' edna, ħana ma nistgħux inkunu. Nistgħux u probabbli għadha. Waħda b'waħda b'waħda naħseb. U hekk fil-fatt jagħmel. Hekk ma ġewwa t-telfa għat-telf. Le, le, le. Le. Nista' perswas li jiddefend li jażel jiddefendi Paolo naħseb jien. Defenda tajjeb, id-difiża hija tajba. Naħseb jekk miex maskra m'għandu kolb kolb 46 għal 18. Kolb ngħidlu tal-inkwieta l-ebdina. Kif xeżaċċarx kien il-ħsieb hawnhekk? Ma se tagħmel xeħer hemmhekk għax tant kien pożizzjoni diffiċli. Jiddefenda ma setax. Si pprova t-tul Pawlo. Prova boċċa u one in a hundred insomma, u marna xċetlux. Però Pawlo fallija wkoll issa. Ġin taqxie pożizzjoni kera hawnhekk. Hawnhekk jista' ebden jista' li. Pozizjoni issa tajba li jagħmel xi ħaġa. Is-sewda jarama jidher. Is-sewda tidha. Emma, ma mhelix. Zballiħu. Naħseb hawnhekk Paolo ħanifs kbir il-ġewwa. Nistgħu ngħidu l-frejm tal-iżbalji di. Għax issa qed pożizzjoni tajba wkoll Paolo. Paolo kien. 46 għal 19 bħalissa. Ma jrid jagħmel Paolo jlaqgħad żewġ ħomor u kuluri u jkun sejf. Tajjeb tara. Minni għalija? 54-19 ġifri għad 35 minn fuq. Fuq il-mejda għad jem 35 ġifri. Rrit jgħamil ħamroħra Paolo biex ikun sejf. F'dal moment il-frame għadu jintlaq biex. Pero il-kolb huwa tajjeb. Sejf għawek. Pero fuq il-mejda l-istajm 27 kulur u żewġ ħomur li jistgħu jsarfu 16. 46 ġifri għadha miftuħa. U tidħol il-ħamra. Lopa d-difiża u tidħol l-okek. Dik jiena jgħidu la ċikkaħna. Iva. Jażel laqqatx il-green juħu tliet punti jew jew jiprova l-maskra hawnhekk. Issa jiddeċidiu x'inhu l-aħjar. Kannella. Se jissobra waħda du or die mela. Illi jħalli hemmhekk u jiġi bidritt jiġi bdilla biex iżomm hemmhekk bejda. Mor żball kompletament. Ħa sogru du or die, kikomel il-ħamra kien jibqa' għal-brown u jagħmel kulur kollox miftuħin. Min jaf hekk ma tgħaddix il-ħamra messa ma tgħidilx li. Ma tgħidilx li tgħaddi le. Però hemm lok ta' maskra wkoll għal Paolo. Iva, iva, iva. U dik hija. Maskra mhijiex diffiċli, però bħal matlet l-iskop ta' maskra huwa li ma jkunx jaf forsi fejġej, mhux illi. Ara, fil-fatt hekk ara huwa qalu issa. U jekk Paolo jagħmel dil-ħamra l-frejmi 90% hija tiegħu għax. Għax għandu s-safra ġiġa qiegħda ħdejn il-pocket il-green qiegħda f'sa 34 minn fuq.
Naraw il-restek ma jimpedih xie s-sadija. Fil-fat mamlu xaħan. Issek tiġa Paolo għandu vantaċ ikbar mill-li jem ponti fuq il-mejda. Ġibiri, dal-frame, suppost li tijaw. Safra edha f-posta? Kula ma f-xifri kull tasa. Għawek na għawek jitħol għal-mask li jissa? Ma, jissa għara di tanti għat minn fuq illi. Iċedi għana sepp ebden fil-fat. Nasib li bħaddej Paolo fil-fat biħom, ma kek ma jibqax iċedi għan. Skont jissa l-kann l-emmek? Mule, xan. Kull ma jibqa fuq il-mejda 22, u Paolo għandu. Għandu disa ma għandu 63, għandu 43. Ma. Iktar u iktar. Baqa sejjer iktar. L-iskor sta' wieħed wieħed. Din l-ewwel session jintlabu seba' hux ma' seba'. Fil-fatt naħseb illi huma se jibqgħu jilabu sa ftit qabel il-ħin tal-aħbarijiet tagħna. Eħe, jkun xi jkun l-iskor. Mbagħad ikomplu wara. Wara l-aħbarijiet. Wieħed tal-mejda minn Paolo, u l-iskor jiġi 78 għal 20. Jgħal konferm emmek, 78 għal 20, Paolo jġib l-iskor wieħed b'wieħed u referi s-sur Willi Mifsud jispottja l-boċċi għal 3-1. Hawnhekk naħseb Paolo ħa l-injezzjoni li xtaq f'dan il-frame. Wera li qed joqgħod issa, u profetterhom mill-iżbalida ebden u tinżhom tajjeb u rebaħ frame ċertu kumdità. Jidder li jgħat joqgħod. U għabden li forsi da xi kurjuża kien li wara li rbaħ l-ewwel frame frok iktar kien konfidenti għamel ċertu żballi li ma stennejnihomx speċi minn plejer ta' klassi tiegħu, però l-lop huwa. Ħassogru fuq dik il-kannella li ma rnexxitx. Però anke qabel falla xi boċċi li ma stendeħx falli. Rosomma dana f'xi ġriju dik kollok boċċa tidher ħafifa. Però tkun tittat ti daqxej fals favuri, daqxej fals kontra, u tiġbes ftit biex tiġi ħjera l-oħra. Għak fil bat tfallija. Mela, jarġi jiftaħ Paolo, hawnhekk. Dak huwa l-kolb illi bih 99% mill-players professjonali jibdew bih, jolqtu r-raba ħamra mit-triangle, jiżlu mal-matra ta' fuq, jagħtu l-fals favur. Jipprofaw jiġu wara l-kulur hawnhekk. Mal-matra li kemm jista' jkun wara l-kulur. Biex sosservajt li ebden meta bedaw ma bidix hekk. Beda l-istil konna żgħu fl-antik jibda jilab minn fuq l-lemin, jinżel mal-lemin. Ma nafx, kurjuża, għax illum professionals kollha dal-aħjar stroke u aċċettat li bħala l-iktar wieħed sejf u effettiv huwa dak il-kolb li laq Paolo issa. Għalkemm ta' Paolo ma ħarġux tajb ħafna x'ħabtitlu mal-black, dik suppost li taddi meħdej il-blu. Ħabtitlu mal-blu xi taddi meħdej il-blu suppost u bħal dik tinżel hekk u tiġi fil-kwartier. Kik wint x'tip preferi, Wilf, ta' tilewwel kolb, inti ftaħ il-dak jew tieħu t-tieni kolb ħa tara x'. Ale tibda int aħjar. Inti jibda lieħor jiġibek dak il-kolb huwa diffiċli biex toħroġ minnu fid-defens, jiġifieri tkun qed tissogra li taqalu int, allura jaqbilek tibda int dejjem. Hemmhekk kemm boċċa daqsxejn kar hemmhekk dejl pocket, però Paolo jidher li jalaqa bil-boċċi l-oħra. Ġejja xi taqtija bħalma kellna fl-ewwel frame, tidher mill-mod kif huma appostjat il-boċċi. Jiddefendu lu xulxin sakemm wieħed jaqal il-ieħor, però tidher li sa tkun daqsxejn taqtija fit-tul tad-defense tidher di.
U kem ħareblu dal-kolpa, jgħabillu Pawlu għawx nasib illi sajġiblu xaħġa xie prova. Mux bil-fors l-għalix? Laqata fin ħafna, marriċ jinżel jarġaj, l-għawrit jinżel fil-kwartier jibqajem. Pero mux bil-fors l-kolpu għatajja, pa xie banċjati xie ftit il-bocċ l-ħomora. Favori ftit l-għabdina, għawx seta ħalli l-oppozizjoni aħjar. Spettatur interessat nistaw najdu li huwa Mr. McClelland illi fil-faġġa minna tlet players hawnhekk. Wieħed minnhom qiegħed il-manager propju ta' Ebden. U s-sena għaddiet kellu lil Tony Drago jerba, s-sena ta' qabel ukoll. Issa għandu lill-Ebden di forsi jġiblu s-suċċess. Forsi jkollna okkażjoni qabel il-qari tal-aħbarijiet jekk dejjem dan il-frame jispiċċa fil-ħin adattat ngħidu żewġ kelmiet miegħu. Tantem bocċa miftuħin, pero kull bocċa tattil l-oħra u mal-ħal u l-ebda wahda ma tista' tinqata. Naħseb illi hawnhekk ebden se l-istess jagħmel jitfa' l-ħamra l fuq. Jekk mhux se jissugra. Li fil-fatt hekk għamel is-sugra. Insomma, m'intantx kien logħob wara fil-fatwa. Jien ma kontx ippruva hekk dik għax ma kellu nothing to win speċi hemm biha dik. U kien qed daqsxejn jibsa. Madam batek jiddeċidi u għans li juqt fuq il-kolp un bat. Għax kultant iġib ċertu pozizjoni fuq il-kolp, illi tkun kultant tkun fiċi, diffiċli, pero għanti ġofik samħaw tħoss li s-sid sana mela. U t-prova. Ekku, jenu. Għal-gwadan ta' Pawlu, insomma. Ġittajba. Ġittajba, ekku. L-oppozizjoni li jista' jekk jisfruttah Pawlu sew il-baqasir. Ija mek tidr il-ħamra u fil-faddeħet. Issa, pero xtaq jiġi għal-sewda. U xtaq jaddim għaddi il-ħamra biex jiġi għal-sewda. Għal-sewda ħaftitlu. U mandu lebda kullu riħor li fil-sewda fuq xela. U li tiqot attent fejsi jitfall-bajd issa u kola. Punti għalih li ġibuħ fuq il-21 li jemu għagwadan għalih ovvjament. Rissa manduġ difikulta jibdin biex jiddefendi ju, fil-fatta ċek jġrimbad, manduġ xie pozizjoni antipatika biex jiddefendi, xie prova jider li manduġ. Probabli se jitfanna l-bajda u l-għanna ħat isfell. Il-kwartier, ekku. Jekk mhux qed jillajnja għal. Le. Ma nistax nifhem xi prova. Prova waħda bl-oħra fin-nofs. Batta però l-fals favur, l-ewwel ħsibna li sit bil-bajda viċin għan-nofs. Però xorta tidher, xorta tidher il-ħamra għall-kompitu ta' Pawlu li jagħmilha fil-pokit tan-nofs. Tinqat hekk. Dikki? Però ma kwistax pożizzjoni. Anzi, kellu. Għadu ma jistgħux jiġibu pożizzjoni tajba l-ebda wieħed minnhom. Ir-roża l-ewwel s-fell naħseb. Ekku. Proset Pawl tajjeb. U issa jiftaħ xi ftit. Għandu ċans jiftħu.